Mindu temping agencies dew jiġu regolati minn Ġunju li għadda, d-Dipartiment Relazzjonijiet Industrijali u x-xogħol qed jinvestiga 10 aġenziji tax-xogħol minħabba allegat irregolaritajiet. TVM News jista' jiżvela li dawn l-aġenziji tax-xogħol qed jiġu investigati għaliex fost oħrajn hemm suspett li ifrodaw lil ħaddiema barranin li ġabuhom Malta huma stess għax-xogħol. Huwa mifhum li dawn l-aġenziji tax-xogħol li qed jiġu investigati joperaw fl-oqsma tat-tindif, is-sigurtà u l-manifattura. Fil-programm Insights fuq TVM Plus, id-Direttur Ġenerali fid-Dipartiment Diane Vella Muscat qalet li l-każijiet bħal dawn jispiċċaw ukoll għand il-Pulizija sabiex jittieħdu passi kriminali kontra l-persuni involuti. Jirriżulta li sa issa inqabdu 39 aġenziji tax-xogħol joperaw mingħajr liċenzja, minnhom 70% qegħdin fil-proċess li jiksbu liċenzja. Kien hemm ukoll 8 aġenziji oħrajn tax-xogħol illi ma natawx liċenzja. Il-competent person ma kellux ir-rekwiżiti neċessarji, jew inkella ma jgħaddux mid-due diligence tal-pulizija, jew anke badna persuna b'allegatament mit-checks li għamilna aħna iffalsifika dokumenti u għallu għaddejnih il-pulizija. Dawn l-abbużi fis-suq tax-xogħol jiltaqgħu magħhom ukoll ir-rappreżentanti tal-ħaddiema. Kellna każ aħna fejn daqalulu li inti fix-xahar il-ġob għandek taqla 1,000 euro fix-xahar. Mill pajjiż? Napal. Dak ġennen ġija li ma qalulux li jrid jaħdem 12 sija kuljum 7 ijiem fil-ġimgħa. Sissa ġew liċenzjati iktar minn 130 temping agency li bejnietom iħaddmu 10,000 persuna. Għandek il-ħaddiema tas-saħħa kemm hemm li huma anka ta' aġenzija, fl-ospitalità, fil-manifattura, f'servizzi klerikali, anka tekniċi llum, ġifieri kif qed ngħidu suq dejjem qed jespandi. Fi żvilupp ieħor is-sena l-oħra iktar minn 1200 ħaddiem tħallsu bejniethom 1,700,000 euro far-retrati minn min iħaddimhom fosthom dwar ħlas doppju għal ħdud u sara. Dal-ħlasijiet dovuti lil ħaddiema saru b'medjazzjoni mid-DIR mingħajr il-bżonn li l-ħaddiema jirfsu l-għadba tal-qorti.